Id-deputat nazzjonalista Claudio Grech farfar minn fuq spaltu l-pis tal-iskema ta' self-sigriet tal-Partit Nazzjonalista. Meta kienet jitkellem fil-Parlament maħa ebda responsabilta tagħha u qal li din hija kwistjoni tal-amministrazzjoni. Jiġifieri, il-kap Simon Busuttil, il-viċi Beppe Fenek Adami u l-President tal-Eżekuttiv Enn Fenek fost oħrajn. Claudio Grech tkellem wara l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li espona kif l-iskema tal-Partit Nazzjonalista hija waħda li mhix trasparenti. Jiena fuq l-ixju tal-proċess ta' ċedoli naħseb li l-partit tkellem diġà min iddiżinja s-sistema u min ħadem fuqha spjega, naħseb għal darba darbtejn tlieta, di ma kienx kompitu tal-grupp parlamentari jew tagħna bħala deputati li konna involuti fiha. U nemmen li din dik hija diskussjoni li titissir mbagħad fuq il-bażi fuq il-livell ta' amministrazzjoni. Fil-Parlament il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna għal min untis fis-swieq finanzjarji jinduna mill-ewwel bil-problemi ta' skema bħal din. Min ikun jifhem jinduna minn sija bot minn mil il-bot li din l-iskema hija bl-Ingliż insibuha bħala pyramid scheme. Jew inkella Ponzi scheme. Ħanfehmu xi jfissru. Dana kienu l-Albanija u fallew il-pajjiż bihom dawn il-pyramid schemes fejn wieħed jagħti l-impressjoni illi huwa b'saħħtu, jissellef flus kbar biex jimpressjona jagħti imaxijiet għoljin, juża id-depożiti biex iħallas l-imaxijiet fl-ewwel snin tiegħu u mbagħad nisimgħu l-istejjer tal-waħx fejn da sinten ma jkunx jista' jkompli għalhekk hija piramida tibqa' tiela sakemm il-bużieqa tinfaqa'. Il-Ministru tal-Finanzi qal li jrid ikun hemm aktar informazzjoni u rispett lejn id-direttivi tal-Unjoni Ewropea dwar din l-iskema li tista' bil-mod il-mod tammont tal-somom fenomenali ta' miljuni anke għal 22 miljun euro biex il-Partit Nazzjonalista jagħla id-dejn li għandu. Iżid ukoll li din ma tirrispettax l-ispirtu tal-liġi mhux biss tal-finanzjament tal-partiti. Tirrispetta l-ispirtu tal-liġi. Meta inti sa tissellef, l-ewwel ħaġa għandu jkollok dokument sagrosant li jismu l-prospektus li jkun hemm fid-dettall għal xiex qiegħed tissellef dawk is-somom kbar mingħand dawk id-depożitanti, tittatihom il-business plan x'beħsiebek tagħmel bihom. Altru sa tinvestihom, altru sa tibni proġett li sa jirrendi u altru sa tużhom għal xiex biex tħallas dejn ieħor. Tajjeb, ġifieri inti għandek dejn u mbagħad irridu naraw x'dejn hu. Il-Ministru Cicluna wissa li l-anonimità twassal għal ħasil tal-flus u li l-Gvern jistenna li jkun hemm impenn mill-Partit Nazzjonalista li f'dal każ ukoll kull ammont ikun hemm dwar informazzjoni li tingħata lid-Dipartiment tat-Taxxi Interni jew ikun hemm due diligence li s'issa għadha ma saritx.